Il-valur tal-edukazzjoni jinstab fli nagħtu l-possibilità lill-istudenti biex jagħmlu għażliet informati bbażati fuq valuri, ħtiġijiet u interessi. Dan kien il-messaġġ ewlieni ta' eżerċizzju li sar fl-Iskola Medja tar-Rabat waqt it-tnedija tal-Fondazzjoni Junior Achievement Young Enterprise. Bħala parti miċ-ċelebrazzjoni ta' 30 anniversarju ta' din l-organizzazzjoni, il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo introduċa programm edukattiv offrut mill-Fondazzjoni bl-isem ta' Economics for Success. Dan sar għall-klassi ta' studenti ta' 12 sena li l-ġimgħa d-dieħla se jagħżlu s-suġġetti biex jipproċedu għall-iskola sekondarja. Il-programm huwa maħsub biex jgħin studenti jifhmu l-għażliet li jkollhom qudiemhom. Programm li l-istudenti nfushom esprimew sodisfazzjon għalih hekk kif qed iħossuh ta' għajnuna kbira. Jilek iktar tiddeċiedi u ssiba iktar ħafifa għax tara mill-esperjenzi tal-oħrajn li jkunu f'dik il-karriera. U inti? Meta konna programmi bħal dawn jispjegawna dwar is-suġġetti u jagħtuna idea aktar ċara dwar x'nistgħu nagħżlu u x'jottalina. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Karl Briffa saħaq li l-enfasi ta' dan il-programm jibqgħu l-istudenti. Huwa nibgħu nagħtu l-enfasi illi huwa importanti li issa nagħtu focus lej it-tfal. Din is-sena partikolari bdejna dan il-moviment fejn aħna qegħdin bi programmi fl-iskejjel nagħmlu proġett pilota biex bażikament nuru kemm hu importanti illi dan it-tip ta' programmi jgħinu biex ngħinu nagħlqu dak l-skills gaps illi ħafna drabi fid-dinja tax-xogħol ħafna drabi l-employers isibu diffikultajiet meta jiġu biex jimpjegaw. U x'beħsibhom jażlu l-istudenti li tkellimna magħhom? Naħseb li ħanażel il-chemistry u d-design and technology u nkompli fuq il-maths u l-physics u meta nikber mur lejn l-engineering. Suppost accounts u ħanażel graphical għax jġobna ħafna impenġi u nkun preċiża.